Bejn l-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2008 u din is-sena il-pis tat-taxxi ser ikun żdied b'6 miljun euro. It-tnejn filgħodu iżda l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn wieħed li jekk il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-Gvern jonqos il-pis tat-taxxi. One News staqsa lill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista biex jgħid b'kemm ser ikun qed jonqos dan il-pis tat-taxxi. Busuttil iżda ma kienx jaf iwieġeb u qal li ma jagħmilx sens li jqgħod l-ammont tat-taxxi. B'mod globali kemm ser jonqsu f'termini ta' euros il-pis tat-taxxi kull sena fil-5 snin li ġejjin jekk jerġa' jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Kollha kemm huma f'daqqa. Kollha kemm huma f'daqqa għandek. Dawn huma pubbliki, nistiednek tieħu daqqa. Inti ma tafx imma. Ramona, grazzi. Inti ma tafx b'mod globali. Għandi l-costings Inti globali. l-Viċi Kap tal-PN ma tafx b'mod globali kemm ser inaqsu taxxi. Naqftit fir-radikolu, grazzi. Mhux ma nafx, qiegħed ngħidlek x'inhuma. Ngħidlek jiena. Kollha f'daqqa. Inti għandek dan u paċenzja. Inti ma tafx il-Viċi Kap tal-PN ma tafx kemm. Mill-edition issa qudiemek. Grazzi ħafna tal-mistoqsijiet tiegħek, grazzi ħafna naħseb li qed naqfit fir-radikolu sur mistoqsijiet ukoll. Mistoqsija li jmissek. Fid-dawl tal-fatt li fl-aħħar 5 snin id-dejn tal-pajjiż żdied b'aktar minn biljun euro, One News staqsa wkoll lil Simon Busuttil b'kemm jonqos dan id-dejn jekk il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun fil-Gvern fil-5 snin li ġejjin. Iżda minkejja li fil-konferenza tal-aħbarijiet Busuttil tkellem dwar aspetti differenti tal-ekonomija u l-finanzi tal-pajjiż, ma kienx jaf iwieġeb din il-mistoqsija għaliex qal li ma kellux id-dettalji qudiemu. Nixtieq ukoll inkun naf kemm ser jonqos id-dejn tal-pajjiż kull sena fil-5 snin li ġejjin jekk jerġa' ikun hemm Gvern tal-Partit Nazzjonalista. Il-figuri m'għandix qudiemi. Illum id-dejn ilaħħaq aktar minn 5 biljun euro u kien waħda mir-raġunijiet ewlenin li minħabba fihom l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's irrevediet l-isfel is-saħħa ekonomika ta' Malta f'Jannar li għadda.